Xi qabelkom ħalli Merħba l-Shooter, l-aqwa program f'Malta! Ejja, x'inti tgħid? Jew x'inti tgħid, ja ħasra. Għandek raġun x'in sejt ngħidlek, ma tħallas daqsxejn minn hawn, tħallas daqsxejn minn hemm, se tkun taf kif inhu l-aqwa program f'Malta. Jekk tħallas daqsxejn minn hemm u daqsxejn minn hawn, dik korruzzjoni kbira tiġi. Ma jimportax, Malta ġejna il-55 post fost l-iktar pajjiżi korrotti skont transparency.org. U taf minn għaddiena? Taf minn għaddiena? L-Italja, ara dak it-taħwit kollu li kellhom. Ħajadduna fil-futbol għax fil-futbol aħjar minna. Ma ħajadduna fil-korruzzjoni Italjani. Ħatta kbira. Ħanajdek x'namlu għax issa mela allura lażaq ta' int nażaq jien tajjeb. Da aħna taf kif aħna jkollna appuntament l-isptar kapaċi nċalquh naqra jkun taf naqra dak naqra l-ieħor. Issa ħalli fidejja is-sena d-dieħla l-ewwel pajjiż bl-inqas korruzzjoni ħaniġux. Naf minn fejn għandi ngħaddi. Imma l-għandna l-Gaffiero aħna. Gaffiero x'għandi x'esa? Tajni l-opera tal-ġimgħa. Hello, Ivan. Skużani naqra mħarb ta' maddi kemm ħadd waħda mal-Father Christmas ġewwa backstage u ġejt naqra qed iħossi sħan issa. Ivan, hello, jiena Marja Ħallas l-ewwel net stenna. Da suppost busili. Ma jħor da ma tantx jifhem miskin basta kollu moda u x'naf jien. Ivan Gaffiero għadu kemm futta l-innoċenza bażikament ta' grupp ċorma sħiħa tfal għalfejn għax ket jan intervista lil Santa Claus Father Christmas u ġveru u saqsih. Kif int? All right. Hemm kesħa barra. U ma tantx tħoss kesħa rajtek ma dawk it-tfajlit kollha wara. Kif mort magħhom? Tieħu waħda llejla magħhom hawnhekk waħda miegħek. Tieħu tfajla miegħek. Tajdilom, tuħu waħda ma miegħek, tfajla miegħek id-daru. U nara s-sala kollha titħaq u ma nistax inkompli nippreżenta u hekk ġifieri. Ejja niddeċidu li nemnuh ta' parsi ta' ħanemnuh ta' parsi. Isma' Ivan trid tkanza daqsxejn miegħi forsi tiġborġi hekk b'xi mod. Kemm tgħin lin-nies qalbek bla qis, kemm inħobbuk, komplu nriduk. Ivan Gaffiero, raġel ta' vero, waqt li sfilati tgħid iċ-ċurċati. Inta l-maus, kompli miegħi, lil Santa Claus. Għallejka, ma sax nitlaħa, għallejka battu. Lejlu żgur ħsattu. Proset Ivan dan għalik, nawguralek għara ġibta Santa Claus. Dan naħseb waħda mal-modelli għara x'mazza fi. Thank you, happy Christmas. Happy Christmas. Kemm jagħmel dan Ivan, kemm jagħmel. Imma minn ma jagħmel xejn ma jiġrilu xejn vera. Vera wkoll dik, veru, x'imiss issa? Daqsxejn fuq il-milliet, trid tkun taf daqsxejn fuq il-milliet? Saċ le, ma għajli. Imma dak għax Grinch ja ħasra, dak għax Grinch. Ħanejdlek jien ħantik daqsxejn informazzjoni fuq il-milliet. Li ma nibżonna, ma. Raymond fidejk. Forsi din hija informazzjoni tal-miliet li forsi ma nkunx żonna, imma aħna iddeċidejna li xorta ntuwilkom. Fil-510 il-belt ta' Riga fil-Latvja naqxet l-istorja tagħha billi ramat l-ewwel siġra tal-miliet. Il-Papa Ġulju l-ewwel Isqof ta' Ruma kien għażel il-25 ta' Diċembru bħala d-data uffiċjali ta' twelid ta' Ġesu. L-Eġittu kienu l-ewwel persuni li ħolqu l-kejk tal-frott, jew kif insibu ħajar il-fruit cake. Fil-fatt kienu jikkonsidrawh essenzjali għal ħajja wara l-mewt. Il-Polonja ma jiklux li kienet felaxija tal-miliet qabel jidru l-ewwel stiller. Minħabba li l-ewwel stilla li tidher jikkonsidrawha bħala l-ewwel stilla li deret Betlem. F'2003 il-President Eġizzjan Hosni Mubarak kien għamel il-25 ta' Diċembru bħala festa nazzjonali. Fl-1840 fl-Ingilterra indbatu l-ewwel kartolini tal-miliet.
All I Want for Christmas, il-kanzunetta ta' Mariah Carey, hija l-iktar kanzunetta li qatt tagħmlu downloads tagħha. U wkoll kull sena f'Diċembru tiġġenera madwar 3 miljun euro. Forsi din kienet informazzjoni li ma kellkom bżonna, imma aħna iddeċidejna li ntuwilkom xorta. Minn hawnhekk nixtieq nawgura l-miliet it-tajjeb il kulħadd. Lura fl-istudju. Se tagħmel inti? Għaxet t-sassini, għozzaqot id-dar jien mux ħireċ għada, inti fajnu l-mara, nistennaw Santa Claus ġejjek. Mal-mara. Ara ma jkunx Santa Claus ta' Gafiero għax jaħdimielek. Ciao għalikom!